Bħala parti mill-proġett tal-Kappara Junction li mistenni jibda x-xogħol fuqu fi ftit ġimgħat, il-Gvern investa 3 miljun euro biex ikunu mtejba t-toroq tal-madwar, toroq li jservu bħala rotot alternattivi waqt li jkun għaddej ix-xogħol fuq il-proġett. Dawn id-dettalji kienu rrappurtati fil-ġurnal Kulħadd fejn kien spjegat kif minn Diċembru li għadda beda xogħol preparatorju mill-Ministeru għat-Trasport u Infrastruttura permezz ta' Transport Malta li involvi resurfacing ta' ċerti toroq. Ħafna minn dan ix-xogħol li tisir matul il-lejl biex joħloq l-inqas inkonvenjent possibbli għat-traffiku. Minn barra x-xogħol preparatorju fil-ġranet li ġejjin se ssillaqa residenti tal-lokalitajiet tal-madwar mal-kunsillu lokali rispettivi u entitajiet fosthom il-Pulizija, il-GRTU u oħrajn li b'xi mod se jintlaqtu mill-proġett. Minkejja li l-proġett kien ilu fuq il-karti għal 20 ta' snin, kien biss f'dawn l-aħħar sentejn li ngħata l-ispinta meħtieġa biex jibda x-xogħol fuqu. Minħabba li kien għaddej ukoll ix-xogħol fuq triq il-kosta, rrid ikun aċċertat li jkun les dan il-proġett qabel jinbeda x-xogħol fuq il-junction tal-Kappara biex ma jinħolqux aktar problemi ta' traffiku f'din iż-żona minn fejn jgħaddu volumi kbar ta' vetturi kuljum. Permezz ta' bini ta' żewġ flyovers il-problema ta' traffiku se tonqos ħafna. Il-proġett li se jiswa madwar 22 miljun euro se jsir mill-joint venture Spanjola SJ Kappara KV.